Illum minnu vulnerabbli qed imur għax-xogħol qed jieħu l-prekawzjonijiet kollha. Dan sostnieh il-Ministru Owen Bonnici biex jiġġustifika l-ftuħ tal-iskejjel f'Settembru li ġej akkost ta' kollox, dikjarazzjoni li saret fuq it-TVM fejn tenna li l-annies vulnerabbli adulti qed joħorġu jmorru l-qudies mela l-iskejjel iridu jiftħu. Daw il-persuni ħafna minnhom imorru għax-xogħol. Jiġifieri min l-adulti li semmejt inti li jmorru għax-xogħol, dawn imorru għax-xogħol, jitħaltu man-nies, wara li jitħaltu man-nies imorru jixtru, min imur jisma' qudies. Madankollu l-Ministru ftit li xejn għamel referenza fuq it-tfal vulnerabbli u kif se jkunu mħarsa f'dan il-mument tant kritiku. Tul intervista Owen Bonnici għal darba darbtejn saħaq li rridu nkunu realistiċi iżda ma ppreżenta ebda pjan konkret biex iserraħ ras l-allima, l-istudenti u l-ġenituri. Ejja nkunu realistiċi, ejja nkunu ftit realistiċi. Intant Net News itkellem għal President tal-MUT Marco Bonnici li spjeganna aktar dwar dak li ġie diskuss sa issa u appella biex il-protokoll ikun jista' jitwettaq fl-iskejjel kollha. Aħna qegħdin inkunu ċari. Aħna rridu naraw li dak il-protokoll irid ikun imħaddem 100% f'kull skola. Jekk dak ma jistax jiġi assigurat, ġifieri jekk l-iskejjel mhux se jassiguraw li dan il-protokoll huwa mħaddem u jekk il-Ministeru mhux se jkun qed jieħu l-miżuri kollha biex dan inħaddmu, mela ovvjament ma jistax jaqbad u jiftaħ l-iskejjel bi protokoll li finalment ma jistax iħaddmu. Mela huwa essenzjali li dak li ħajkun hemm fil-protokoll irid ikun jista' jiġi mħaddem l-iskejjel. Marco Bonnici qal li huwa kruċjali li f'dan il-mument il-ġenituri u l-edukaturi jingħataw informazzjoni korretta. Jiena naħseb li hawn talba ġustifikata għall-informazzjoni. U dik hija xi ħaġa li nifhimha huwa essenzjali li kulħadd ikun informat anke dwar l-andament u kif qed jimxu l-affarijiet. Finalment huwa essenzjali l-informazzjoni tinħareġ ovvjament mod korrett u kemm jista' jkun anke malajr. Il-President tal-Union tal-Allima tenna li dawn il-ġimgħat li ġejjin huma kruċjali biex huma ifasslu l-pożizzjoni tal-MUT dwar l-iskejjel li għandhom jiftħu fit-tmiem dan ix-xahar.